Il-kwistjoni tal-bullying fl-iskejjel jew aħjar il-bullying f'ostuliet il-politiċi kompli tkun suġġett ta' diskussjoni. Fuq il-profil tagħha fuq Facebook mart il-kap tal-Oppożizzjoni Nikki Vella De Fremo esprimiet il-weġa tagħha l-fatt li bina spiċċa esklus minn ċirku ta' ħbieb minħabba il-politika. Permezz ta' kitba twila is-Sinjura De Fremo qalet li kienet ta' uġieħ il-qalb tara il-bina jitħalla barra minn festin tal-akbar ħabib tiegħu u li dam sal-aħħar ġurnata jistenna bil-ħerqa għall-invit tal-festin. Sostniet li din l-istedina qatt ma waslet u hi bħala ommu sabita diffiċli tfehmu x'kien ġara. Nikki Vella De Fremo tefeddaw fuq min hemm wara dawn l-atti krudili u f'indikazzjoni ċara wixbet wieħed mill-kummenti fejn ikkonfermat li dawn huma l-istess nies li jpoġġu l-fjuri u jixelu x-xemat il-belt. Dan b'referenza ċara għan-nies tal-Occupy Justice li jgawdu l-appoġġ ta' qatt ta' deputati nazzjonalisti fosthom tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil. Il-kitba ta' Nikki Vella De Fremo issegwi dak li qalet mart il-Prim Ministru is-Sinjura Michelle Muscat li qasmet esperjenza oħra taqsim il-qalb meta waqt li kienet għaddejja l-istorja giddieba u issa ċ-ċertifikata ta' Igrant u li da sofrow minn bullying fl-iskola. B'reazzjoni għal dan is-sieħba ta' Simon Busuttil, Kristina Ketkuti f'artiklu f'The Times saħqet li l-bullying fl-iskejjel huwa inevitabbli. Bla ma qadet taħsibha darbtejn, is-sieħba ta' Simon Busuttil kienet qalet li l-ġenituri ta' tfal li jgħaddu mill-bullying m'għandhomx jitħassruhom u jagħtuhom xi trattament speċjali. Dlonk ir-reazzjoni tal-Kummissarju tat Tfal li xejnet għal kollox l-opinjoni tas-sieħba tal-ex kap nazzjonalista u saħqet li l-buljar qatt ma jista' jkun aċċettat. Anzi l-adulti għandhom jaraw li jnislu rispett fit-tfal lejn dawk li għandhom twemmin differenti, temmet tajt il-Kummissarju tat Tfal.